Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa r-rettur tas-Santwarju Monsinjur Carmelo Refalo. Rajtajjeb tirani f'meratonja bis-sewwa qaddis hawn tqawwini dak li kell tas-sema li waħadni ma jibnek l-aziz. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-kol. Nafu ngħidu grazzi. Il-kelma Ewkaristija tfisser inrot ħajr, nirringrazzja. Aħna wkoll bħal lebrużi morda infittxu s-serħan u l-fejqan u mhux biss infiqu x'ħin immissu ma' Ġesu imma wkoll rridu ngħidulu grazzi. Nagħtu bidu għal dil-quddiesa billi issa li tħallna f'dan is-santwarju nidħlu fina nfusna. Importanti ħafna. Nidħlu fina nfusna, nindunaw minn aħna u nitolbu maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox li l-komħuti jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallej dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġini, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u li l-komħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Glorja l-Alla fl-oli tas-smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Rodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa t-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-oli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Sant fil-glorja tal-Missier Alla. Waqt li nitlob għall-intenzjonijiet tagħkom, għal tant nies li llum ġew hawnhekk jew ċemplulna, intom li qegħdin issegwuna, partikolarment permezz ta' UTV, social media, u tgħidulna ittolbu għalina dil-quddiesa għal bżonnijiet tagħkom, benefatturi ħajjin u mejtin. Nitolbu. Mulej nitolbu lill-grazzja tiegħek tieqaf magħna, tħeġġiġna biex il-ħin kollu nkunu medija b'emejjel tajba, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Naaman, il-kmandant tal-eżerċitu tas-Sultan ta' Aram, niżel fil-Ġordan u għodos 7 darbiet bħalma qallu Eliżew il-bniedem ta' Alla u ġismu reġa' sarlu qisu il-ġisem ta' tfajjel żagħżugħ u indaf mill-lebra tiegħu. U reġa' lura għand Eliżew il-bniedem ta' Alla u kull min kellu miegħu. Daħal, waqaf qudiemu u qallu ara, issa naf iva li ma hemmx Alla ieħor fid-dinja kollha ħlief f'Iżrael. Ilqa' nitolbok dan ir-rigal mingħand il-qaddej tiegħek. U qallu Eliżew, daqs kemm huwa ħaj il-mulej li lilu naqdi jien ma nieħu xejn. U ma ħadulux, għad illi l-ieħor issikkaħ ħafna. Għalhekk Naaman qallu, la ma tridx nitolbok li tingħata lill-qaddej tiegħek tabija ta' żewġ bowla ħamrija. Għax il-qaddej tiegħek mhuwiex se jagħmel iżjed sagrifiċċji tal-ħruq u offerti lil allat oħra jekk mhux lill-mulej il-kelma tal-mulej. Sarna sponsorjali, il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġinus. Għandu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu r-rebħa il-lemenija tiegħu u id-drieħ imqaddes tiegħu ngħidu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus u wera il-ġustizzja tiegħu, ftakar fit-tieba u fil-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael ngħidu. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajdu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu ngħidu. It-tieni qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lit Timotju. Aziz, ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet li hu minn nisel ta' David, skont l-Evanġelju li ħabbart jien. Għalih jien qiegħed imbagħti, sa l-irbit tak tajjen bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma l-kelma ta' Alla mhijiex marbuta, għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dawk li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li hi ta' glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Din il-kelma ta' min joqgħod fuqha. Jekk aħna mitna miegħu, qatt ngħixu miegħu wkoll. Jekk insofru bis-sabar, qatt insaltnu miegħu wkoll. Jekk niġħduh, jixħadna wkoll. Jekk noqsu mill-kelma li tajtna, u jibqa' jżomm kemmtu, għax hu ma jistax iqarrah bih innifsu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, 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 alleluja. Iżuħaj lill-Alla f'kollox, danu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
ġara li huwa sejjer lejn Ġerusalem, Ġesu għadda minn bejn is-Samarija u l-Galilija. Kif kien dieħel fraħal, iltaqgħu miegħu 10 irġiel morda bil-lebbra. Waqfu l-bogħod minnu, ollew leħinhom u qalulu: Ġesu, Mgħallem, ħajkollok ħnina minna. Kif rawhom qalilhom: morru uru rwieħkom lill-qassisin, u ġara li huma sejrin fiequ mill-marda tagħhom. Wieħed minnhom kif ra ruħu imfejjaq raġa' lura jgħajjat u jfaħħar lill-Alla, inxteħet f'wiċċu fl-art f'riġlejn Ġesu u radlu ħajr. Issa dan kien Samaritan. U Ġesu qabad u qal: mhux l-10 fiequ mill-lebbra, fejn huma d-9 l-oħra? Ma kien hemm ħadd minnhom li raġa' lura jagħti glorja l-Alla ħlief dal-barrani. Imbagħad qallu: qum, mur, il-fidi tiegħek salvatek. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Meta tirċievi xi ħaġa, jekk ikollok sens veru li lajt rigal, lajt li xi ħadd jisimek, jifmek jew iħobbok, spontanjament il-bniedem jgħid: grazzi. Grazzi, taf, u b'daqshekk ħaġa żgħira, xritta di. Grazzi. Il-paġni tal-Iskrittura li għandna llum, l-ewwel Naaman tas-Sirja, l-ewwel ktieb, l-ewwel qari, meħud mit-tieni ktieb ta' Slaten. Hekk nindunaw li hemm xi ħadd li qiegħed imur, jinżel fl-ilma tal-Ġordan, kien jismu Naaman u da jfieq. U hawnhekk waqt li Ġesu sejjer lejn Ġerusalem, għax is-Salvanġelu ta' San Luqa indirizzat fejn ħajmur Ġesu biex ibati, jgħid għadda mis-Sammarija, għadda mill-Galilija, f'post fejn hemm ħafna nies li huma l-bogħod, jew pagani, jew minsija, jew imwarba. U propju hemmhekk jiltaqa' ma' nies li huma morda. Attenti għax min hu marid bil-lebbra mhux biss ġismu jaqa' biċċa biċċa, mhux biss huwa esklus, mhux biss jorbtulu ma' jdejh qampina jew ġliġel biex in-nies ma jersqux lejh għax il-mart jittieħed, imma skont il-liġi Ebrajka min laqqat il-marda tal-lebbra meqjus mejjed. Ara xi ħoss dak ir-raġel, dik il-persuna mhux biss eskluża, imma l-kemm għada hawn in-nies iqisuni daqs li kieku int għalina mejjed. U Ġesu jersaq. Impressjonanti. In-nies jaħarbu minnek, inti tgerrixhom minnek, għandek id-dmir li tbedhom minnek u inti tbiegħed minnhom. Ġesu qiegħed f'żona fejn qed jilgħab away u jidħol u jiffejjaq mill-marda l-iktar kiefra tal-lebbra. U l-ewwel qari jgħid ġismu raġa' sarlu sabiħ bħal meta kien żagħżugħ. U jmur għand il-profeta jrott ħajr, il-profeta Eliżew. Hawnhekk ma ġarax l-istess. 10 fiequ, imma wieħed mar u kien barrani, kelma żgħira.
Importanti li jien inġarrab il-fejqan meta ninduna illi ġismi qed jaqa' biċċa biċċa, illi qalbi maqsuma mitbiċċa, illi d-deċiżjoni li qed nagħmel għax żbaljati farkuni, dik hija l-lebra. Walkemm għadni ta' 16 u f'xbajt ngħix. X'qed nagħmel hawn? Għandek issa xbajt ngħix, tisimgħuha dejn. Mhux is-soċjetà tqisek mejjed. Int xbajt. Għaliex xbajt? Għax jien qalbi poġġejt fija dak li ma jaqtalix l-ħaġ veru. Ħbibti, il-kelma talla llum qed tgħidilna attenti. Għax qegħdin ngħixu fi żmien fejn il-ħażin qed ngħidulu t-tajjeb. U t-tajjeb nistħu minnu u nistħu nagħmluh. Mhux hekk nirraġunaw. Noqtol. Laħan kull l-ewwel waqas l-aħħar. U l-min nelimina il-minu bla vuċi. Għax dak numru fuq l-ID card baqalu u liħor għadu ma rax id-dawl. Nisraq, inrot, mela leha. Laħan kull ewwel u laqas l-aħħar. U nistgħu nibqgħu sejrin hekk. U għalhekk nuqqas ta' rispett kbir. Għalhekk għandna nuqqas ta' kura u attenzjoni bejnietna. Għaliex? Għax min jinsa l-Alla jaqgħu mill-oħrajn probabbilment. U jinsa lilu nnifsu. Għax x'inhu l-ġid veru tiegħek innifsek? Li anke jekk kint barrani, li anke jekk kint fil-periferija, li anke jekk kint illi qed tinduna li dnibt u nqast il-mulej iħadnek miegħu, ifejqek u jaħfirlek u jagħmlek bniedem ġdid, ħolqien ġdid. Għandu bżonn il-grazzi tiegħi 10 wieħed mar u żgur. X'immur nagħmel il-quddies? Għandu bżonn il-grazzi tiegħi Alla jgħaddi mingħajra. Jgħaddi mingħajrna. Meta jien ngħidlu grazzi lill-Alla, ninduna jien min jien, imma meta ma ngħidlux grazzi, irrid noħodlu postu għax naħseb li sirċi Alla u messejt is-sema bidejja, skużawni l-espressjoni. Araf min int, induna min int, żomm postok, għejx ħajtek, kun kuntent u kun grat. U għejd grazzi. Dun George Preka għallimna dik it-talba sabiħa. Kieku sewwa ngħiduha. Grazzi, Sinjur Alla. Waħfirli, Sinjur Alla. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Sant minn Marja Verġini sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Spiritu Santu mulej li jagħti ħaj ġej mill-missier u mill-liben. Li jum imweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben. Tkellem f'hom il-profeti, knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Issa jew nitolbu l-Ispiritu Santu. Aħna ma nafux nitolbu kif imiss, imma bil-qawwa tal-Ispiritu Qaddis.
missier qaddis. Nitolbuk għal Papa Leon, l-Isqof tagħna Anton, il-predikaturi, id-djakni, il-katekisti, illi l-lejla waħda jwasslu il-bxara tajba biex tkun bxara ta' tama lil min jinsab bla tama. Nitolbu ismana għall-isforzi ta' paċi biex nieħdu bidejn xulxejn, kulturi, reliġjonijiet, ġnuż differenti u ma jkun hemm l-ebda ħażen moħbi wara kull trattattiva ta' paċi li jissir. Nitolbu għal paċi fil-qalb. Jien ngħidula grazzi l-Madonna ta' Pino għal kemm nies ifiequ mill-ġdiem u mill-lebra bil-qrar min jaf illum hekk bħalissa stess il-Madonna kemm qed tiġbed lejja. Hekk niftakar għal illum hekk għal xi nies li ġew hawnhekk, Fader, il-Madonna ġabitni biex noħroġ mid-droga. Ma nistgħux nibqgħu ngħixu hekk. Hekk nitolbu għal dawk il-mamis li jixtiequ wilt, dawk l-ommijiet jew dawk in-nisa, ngħidu aħjar, dawk in-nisa li jixtiequ wilt. Hekk nitolbu għal min m'għandux min jitlob għalih. Jitolbu ħafna għas-saċerdoti u għall-vokazzjonijiet biex il-mulej jiġbed il-qalbna leħ. Hekk nirringrazzjaw għal preżenza ta' dawn is-sisters l-Ursolini, hekk li l-Isqof tagħna jixtieq li jkunu għal qadi tagħna fis-santwarju. Tolbu għal eżistana mejtin u dawk li tilfu l xi ħadd għażiż. U l-aħħar talba dik l f'qalbek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Nofru dan mulej, hop swim beat mulej, dan natuk. Hop swim beat mulej, il-qada, dar rigal ta' hop swim beat, dar rigal ta' hop swim. Il-ferħ tagħna llum hu mulej, għalem tagħna llum hu mulej, u ħajjitna llum hu mulej, ma' rigal ta' hop swim beat. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Il-qamulej jittalbu l-offerti li qed nagħmlulek għal qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna. Għatina li ngħaddu għal glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Iż-żuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek l-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox. Int battulna Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu, imwielet minn Marja Verġni, u għat-temm rida tiegħek kiseb poplu għalik billi fetaħ idejh fuq is-salib. Lilna jurina il-qawmina l-ħajja, għalek mal-anġli mal-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis.
imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalik nitolbu daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek jisiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, meta kien ser jingħataw mir-rajħ bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabbru għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr, intoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, l-Isqoftan Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Iftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, iftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazza Ommalla Marija, San Giusepp, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu, għax għandna lilu ġejnaw, għax kull manna nafuh lilu, u allura nagħmlu l-qalb u intennu t-talbu tas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħina tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubiet niżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem, għatija l-għaqda li trid fija. Inti tgħix, inti s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Sa nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin, ngħidu flimkien ħaruf Talla.
Mulej Ġesu għamel li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħidnu bit-tad-dinja ħen jien dawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf u lej. Iżdejt kemm waħda. Tqarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ġesu, la tħallina qatt ninferet minnek. Grazzi, Sinjur Alla, u waħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Jus nejdu grazzi għal din it-tqarbina għal din l-Ewkaristija, nejduha mill-qalb. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Fiċ-ċokontana mulej nitolbu l-kobor tiegħek. Inti tgħajjixna bil-ġisem u d-demm imqaddes tibnek, hekk tagħtina sehem min-natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Sidna. Il-kuruna tar Rużarju, ix-xahar ta' Ottubru, kull flaxija fis-sitta anke nhar ta' Sibt intom li tiġu. Hekk ftit qabel ikun hawn ir-Rużarju bl-adorazzjoni u tirċievu l-barka ta' Ġesu Ewkaristija. Intom uħerġin fuq in-naħa tax-xelluk tiegħi hemm littra li s-santwarju jgħaddilkom din id-darba fih messaġġ mingħand is-Sorjiet Ursolini issa li qegħdin hawnhekk fostna. Ukoll wara l-qudiesa min irid jidħol inkun nistgħu nagħmlu ftit talb partikolari għaliex ħafna nies u mhux ftit ikunu bżonn it-talb. Ftakru f'dik l-omm li tħaddet minna kulħadd f'dik il-familja li jgħidulna Fader itolbu għalihom. Ftakru f'dawk iż-żgħażagħ, dawk in-nies li ġew hawnhekk u jgħidulek jien sibt lili nnifsi f'riġlejn il-Madonna ta' Pino. Jien qiegħataw għaliex lajt grazzja, fiqt internament u dawn huma mumenti li tagħhom iridu ngħidu grazzi. Mhux kollox ħażin fin-nies u ż-żgħażagħ tagħna u l-Madonna turina dan it-tajjeb biex nibqgħu mexjin flimkien il-quddiem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Umman, tlopalina mutinbi, issa fis-sija tal-mew. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, birka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Umman, tlopalina midinbi, issa u fis-sija. Sliem għalik Marija. Qadisa Marija Umman, tlopalina. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.